Iddeja tistenna fi kjujiet jew taqattaħin tistenna fuq il-telefon biex tistaqsi dwar informazzjoni ta' sigurtà soċjali tiegħek? Għandna aħbar tajba għalik. Nintroduċu il-My Social Security, il-one stop shop tiegħek għal servizzi sikuri u konvenjenti online. Mill-My Social Security tista' taċċessa numru ta' għażliet ta' self-service sikuri u konvenjenti, inkluż dettalji personali, servizzi u kalkulaturi. It-taqsima ta' dettalji personali tippermettilek tara jew taġġorna id-dettalji ta' kuntatt tiegħek, dettalji bankarji, kontribuzzjonijiet ta' sigurtà soċjali u pagamenti. It-taqsima ta' servizzi toffri firxa ta' servizzi online, bħal tidentifika u tindirizza nuqqasijiet fil-kontribuzzjonijiet ta' sigurtà soċjali tiegħek, toħroġ dikjarazzjonijiet taqlieħ u pagamenti ta' dawn l-aħħar 5 snin, u anke tista' tissottometti dokumenti kif mitluba mid-Dipartiment ta' Sigurtà Soċjali. U fit-taqsima tal-kalkulaturi tista' taċċessa numru ta' kalkulaturi biex jgħinuk tistma' il-benefiċċji tiegħek, inkluż il-kalkulatur tal-pensjonijiet tal-irtirar, il-kalkulatur għall-benefiċċju ta' waqt l-impjieg u l-kalkulatur tal-benefiċċju tal-mard. U l-aħjar parti hija li in-My Social Security hija disponibbli fuq varjetà ta' apparat, inkluż computer, mobile u tablet, sabiex tkun tista' taċċessa l-informazzjoni tiegħek f'kull ħin, kull imkien. Għalhekk għal fejn tistenna? Attiva l-ID tiegħek jekk għadek ma' mill-ġdan biex taċċessa il-My Social Security u tieħu vantaġġ mis-servizzi sikuri u konvenjenti online tagħna.